Din hija Marija Dalli, fl-10 ta' Awwissu tal-aqleta sabiħa ta' 100 sena. Mara illi għadha tispira pożittività kbira, ċajtiera, għajnejha jixelu bil-ferħ meta tara tfal miġburin madwarha, mimlija fidi, mimlija mħabba. Iltqajna ma' Marija fid-dar tagħha f'San Ġiljan lejlet eluq snina. Marija hija om ta' 10 tfal u Manet News titkellem dwar l-importanza tal-familja f'ħajjitha. Sister ruħi rebbejt familja, għax jiena dejjem mal-familja, għatma kelli dik il-diftem mal-ħbib noħroġ u nħalli tfal, dejjem nġbur id-dar ma' tfal u ekk kunem ċans noħroġhom naqra, ma tafxin, imma dejjem up to date. Nar-raġel għadma kelli xi ngħid. Hawn ifissret kif tixtieq tmur lura fi snin sempliċiment biex terġa' tesperjenza żmien meta bdiet trawwem il-familja tagħha. Nixtieq nerġa' nibda mill-bidu. Nibda rabbi mal-ewwel tarbija. Iżda x'żamma għaddejja dawn is-snin kollha, bla tlaqliq Marija twieġeb b'dan il-mod. Alla li birek, għax użarna ħajja. U ġurnata speċjali bħal din spiċċat aktar u aktar speċjali meta lil Marija Dalli żara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li flimkien ma' martu Anne Marie preżentaw la bukket fjuri u tifkira xkejkna. Mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Marija qasmet diversi memorji ta' trobbija tagħha f'San Ġiljan u tal-familja illi rawmet flimkien ma' żewġa. Fissem il-Kamra tal-Aħbarijiet nawguraw lil Marija xewqat sbieħa l-luq snina u li tibqa' tkun ta' ispirazzjoni bis-sempliċità tagħha.